Sinjuri, din is-sena l-Kumitat Lanja tal-Poplu xtaq li jagħti rikonoxximent lil personalità li tat kontribut qawwi lill-kanzunetta Maltija. Kantant, kompożitur, xandar u ppreżentatur. Ippreżenta u ħasem f'diversi drabi fl-Lanja tal-Poplu u rebaħ ukoll. Malti li jħobb lil Malta u lil Maltin. U dan jikkonfermah dak li se naraw issa. Enzo Guzman twieled ta' Sliema fid-9 ta' Awwissu tas-sena 1947. Ta' età żgħira Enzo beda jkanta fiċ-ċentru tal-Azzjoni Kattolika ġewwa Villa Skinas f'Taslima. Ta' 16 sena, fuq stedina tal-attur komiku Johnny Navarro, Enzo kellu l-ewwel dera tiegħu fuq it-televiżjoni Maltija. Tazzuntir tal-Knisja. Enzo ħasem f'bosta festivals kemm lokali u anke dawk internazzjonali. Ta' min jgħid li l-Malta Song Festival li wara sar il-Festival tal-Kanzunetta Maltija, Enzo rebħu 5 darbiet. Ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien sa jsib il-qiegħ. Enzo kien jammira ħafna lil kantanta Carmen Xkembri. Din l-ammirazzjoni għal Carmen dlong imbidlet f'imħabba. Enzo u Carmen iżżewġu nhar is-6 ta' Diċembru tal-1970. 9 snin wara, Enzo, Carmen u ż-żewġ titfal żgħar tagħhom Joanna u Greta irħewla lejn il-Kanada. Enzo Guzman huwa kantant, kompożitur, awtur, preżentatur tal-ola kalibru li qatt ma rajna personalità bħala hawn Malta. Kien impressjonani fis-snin 60 meta kien ikanta mal-grupp The Boys. Aktar tard bejtna kumpanjah bil-kitarra waqt cabaret shows li kien jagħmel diversi hotels, restaurants u nightclubs. Kont nammiraħ għax Enzo mhux biss huwa kantant brillanti, iżda wkoll preżentatur eċċellenti bil-mod kif kien imexxi x-shows tiegħu bil-Malti, bl-Ingliż, bit-Taljan, bil-pronunzja perfetta, b'xajt li kien jirrakkonta il-konfidenza li dejjem kien juri fuq l-istage. Enzo huwa tassew an all-round complete entertainer. Bħala kompożitur u awtur, Enzo kiteb bosta songs bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż, b'suġġetti alterni tassew interessanti li jesprimu mhux biss imħabba imma juru wkoll drawwiet folkloristiċi fil-Gżejjer Maltin. Fost l-aħjaranijiet li kiteb Enzo nsibu fis-sewwa jew fit-tnewwa u nħossni gburi bik. Dawn juru l-kapaċità kbira tiegħu li jaqgħad melodija sabiħa ma' versi profondi mimlija kulur li jmissu lek qalbek. Fuq kollox Enzo huwa l-akbar u l-eżes ħabib li qatt kelli, ħija għażiż li miegħu samt il-ferħ, niket, suċċessi u diżappunti ta' ħajti kollha. Dejjem sibtu hemm lest biex jgħin jew jagħti parir sinċir u siewi. Kemm nixtieq li nista' nerġa' ngħix dak iż-żmien. Nkunu bħal darba. Kemm nixtieq li nħabba tiegħek, nixtieq li nħaddnek sewwa miegħek. Ersaqlhom għax ma tantx fadal żmien. Għadni nistenna dik l-afsa ta' jdejk. Il-fjamma tal-imħabba tixal f'għajnejk. Għadni nittama li għad is-sibħin. Neżlu lejla lejl il-din. Nittama, il-kanzunetta li bija Enzo fis-sena 2000 rebaħ il-Festival Internazzjonali tal-Kanzunetta Maltija, kliem u mużika ta' Filip Vella. Raġuni tal-fejn inħarsu l-qudiem, nersu viċin dik l-intimità, li mħabba nsibu l-verità, li la ninsa minn ħajibna l-tul ta' żmien, hekk nittama jien. Jien kelli x-xorti naħdem ħafna ma' Enzo tul il-karriera tiegħu, kemm meta kien ikanta bħala artist fil-lukandi għax kemm il-darba jien ibbakkjajtu, kif ukoll meta kien jagħmel kanzunetti ġodda għax kien jiġi rekordija kemm il-darba rekordjajtu jien. Allura stajt nara mill-qrib kemm kien bniedem dedikat, kemm ipprova imexxi l-linji iktar il qudiem biex itejjeb il-prodott tiegħu u jsib affarijiet ġodda u jkun iktar oriġinali li għalija kienu talim li baqa' jgħod sal-lum għax kun taf xi ġifieri xi ħaġa tajba u dan baqa' jgħod għax ħafna mill-kanzunetti tiegħu għadhom popolari sal-lum. Jiġifieri għamel ħafna ġid il-kanzunetta Maltija.
Minnaħa tiegħi personali għandi apprezzament kbir lejn Enzo, xi meta bdejt il-karriera kien għadni verament fil-bidu nikteb xi kanzunetta jew indoq. Sib appoġġ totali minn Enzo, jiġifieri rajtu bħala anġlu dak iż-żmien għax inti meta tkun għadek fil-bidu tkun trid xi ħadd li dik il-puxjatura u li kienu li tagħni dik il-puxjatura, ħadd li kanzunetti ġodda tiegħi fuq ir-radio biex jistgħu jdoqquhom li kieku ma kienx hu l-karriera tiegħi ma kienx tibda żgur. Enzo għandu għal-qalbu ħafna il-qasam tax-xandir, l-iktar ir-radju. Fis-sittinijiet Enzo beda jxandar b'mod regolari mal-kumpanija ta' Rediffusion. Għal snin twal Enzo ippreżenta programmi fuq stazzjonijiet tar-radju u televiżjoni kemm f'Malta kif ukoll fil-Kanada. Gianni Morandi u Lucio Dalla huma biss tnejn minn fost bosta kantanti ta' fama internazzjonali li Enzo kellu x-xorti li jiltaqa' magħhom waqt ħidmietu. Angela Aġus hija personalità li ħadmet mill-qrib ħafna ma' Enzo fil-qasam tax-xandir. L-Enzo Guzmini li nafu il-fuq minn 40 sena illa li xkonna naħdmu fl-imkien ir-radju leħen il-biberija u solidarjetà. Jien kont għadni żgħira dak iż-żmien u mhux l-ewwel darba illi Enzo kien jagħtini xi lift għall-istazzjon. L-istazzjon kien stazzjonat ir-Rabat ta' Malta tas-Salib u hemmhekk kienet l-ewwel esperjenza tiegħi illi anki irkibt mutur għax Enzo naturalment dak iż-żmien kien jivvjaġġa bil-mutur. Enzo Xandar, fl-opinjoni tiegħi Enzo huwa professjonali għall-aħħar. Jien kont ixxurtjata fil-fatt li għamilt snin twal naħdem flimkien ma' Enzo sew fuq ir-radju, fuq it-televiżjoni u nippreżentaw xi serata flimkien. Saħansitra anki konna ppreżentajna il-Festival L-Anja tal-Poplu. Dejjem attent biex juża Malti tajjeb, kien jaffaxxinani anki bl-ispontanjetà fil-preżentazzjoni tiegħu. Imma fuq kollox l-aktar ħaġa li noss hija l-ħbiberija illi kelli u għatandi flimkien ma' Enzo u il-familja sabiħa tiegħu. Ħbiberija li nista' ngħid għadni noss anki sal-lum. Pawlinu jgħidilhom biju qatt ma kien mar skola. Intefa' fil-forn jgħin lill-missieru qalbi l-ħmira u t-tqiegħ. Biex jieħu r-relief għax ma jafx jifferma ikollu jmur għand il-kappillan u jħarbixlu salib. Enzo Guzman, il-bniedem illi lili ħeġġiġni biex nagħmel karriera ġdida tista' tgħid. Karriera ġdida mużikali fuq arranġamenti orkestrali. Kien fl-1991 kanzunetta għall-Ewropa, l-ewwel arranġament tiegħi kien f'dani biex nagħmillu l-arranġament għall-orkestra dak iż-żmien tal-kanzunetta Għax Għadni Nħobbok. Minn hemmhekk Enzo mhux għalli grazzi u telaq, baqa' jippersistili biex il-karriera inkompliha jiena li grazzi għalih illum il-ġurnata qiegħed direttur mużikali tal-Malta Concert Orchestra. Enzo mhux biss mużikalment jgħinek, fil-verità, il-familja tiegħi u l-familja tiegħu tista' tgħid sew familja waħda. Inċemplu l-xulxin alla volja huwa qiegħed il-Kanada, għajna f'komunikazzjoni li tista' tgħid ta' aħwa li jien dik ma nista' ninsiha qatt. U minn qalbi nerġa' ngħidlek, Enzo, grazzi ta' dak kollu li għamilt miegħi. Ħanaraw issa x'għandu xi jgħidilna Enzo dwar il-kanzunetta Maltija u dwar il-kantanti tagħna. Intom tkomplu segwu l-mużika Maltija, mhux tiegħi biss imma tal-kollegi kollha tagħna, mużika Maltija hija tagħna bħalek u bħali. U lil dawk kollha li ma rebħux lid-darba ngħidilkom, għamlu bħali bqgħu irsistu qattaw qalbhom qatt. Fit-13 ta' Diċembru tas-sena 2011 Enzo ingħata il-midalja għal qadi tar-Repubblika. Fuq xewqa ta' Enzo u l-familja tiegħu ser intemmu din it-tislima tagħna b'żewġ messaġġi osra li waslulna mill-Kanada. Dak l-inċident gravi li sfortunatament kellu Enzo sena ilu ħallilu letteralment ġismu nfarrak u matul pal-omru. Pero il-fighting spirit li Enzo kien dejjem magħruf għalih ma rnexxilux ifarrakulu.
Infatti skantani kif kuraġġ kbir jaffaċċja kull jum ġdid, b'tama u perseveranza. U xorta għandu dik il-qawwa li jrid jibqa' jgħix. U minni vera inkredibbli meta naraħ hekk ta' kuljum. Spess jgħiduli li Enzo huwa ikona tal-mużika Maltija. U naf li Enzo ħajibqa' dejjem infakkar permezz tal-kanzunetti sbieħ li kiteb. Nixtieq nirringrazzja lil kull min kien involut għall-lotja ta' dal-premju tant mistħoq il-Enzo. U ta' dan nerġa' nirringrazzjakom mill-ġdid. L-aħħar kelma ser inħalluha f'idejn Enzo Guzman. Insellem lil Maltin Watching kollha, mhux biss ta' Malta ma madwar id-dinja. Grazzi lill-organizzaturi tal-Għanja tal-Poplu li ġobhom jonorawni b'dan il-premju u nirringrazzjaw ukoll mill-qalb lil xi persuni oħrajn viċin tiegħi sintendem l-ewwel qabel kollox lil Carmen li dejjem kienet warajja mhux biss meta kont qed nikteb kanzunetti imma anke fil-bqija tal-karriera kemm fl-entertainment kif ukoll il-bank. Grazzi ħafna wkoll il-persuni li onorawni li kienu għadhom ħbib tiegħi Thomas Joe Brown fil-Vella u diversi oħrajn possibbli qed niftakar kollha. Però grazzi speċjali lil Wilfred Buttigieg li dejjem kien miegħi għal kull kanzunetta li ħarbixt u ħoloqa bħala kanzunetta. Grazzi ħafna wkoll lil Tony Mikallef tal-programmi sbieħ tiegħu u tal-opportunità biex illum kellimtkom. Grazzi, saħħa lil kulħadd, nawguralkom. Int mawx